Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kompla jispjega l-proposti li l-Partit Laburista qiegħed jippreżenta għal ġudizzju tal-poplu. Dan għamlu waqt li kienet jieħu sehem fit-tielet dibattitu politiku matul din il-kampanja elettorali fuq il-programm Extra ippreżentat minn Xavier Balzan fejn elenka l-importanza ta' track record fit-tmexxija b'mod partikolari dik ekonomika. Ftit tassijatilu Xavier kemm kien mument ta' kburija lija. Il-Kummissjoni Ewropea tippubblika l-Spring Forecast tagħha u tagħtina 5 ċertifikazzjonijiet mill-aqwa. L-aqwa ekonomija fl-Ewropa bil-bosta. L-aqwa ħolqien tax-xogħol bil-bosta. L-inqas rata ta' qatt. Rata ta' deficit sew taħt 3% qabel iż-żmien miftijem mal-Kummissjoni Ewropea ta' 2.2% u l-pis ta' d-dejn minkejja li tajna bil-biljuni tajnuniet fuq l-enerġija waħda l fuq minn biljun euro, 46% l-pis ta' d-dejn. Brabta ma' din it-tmexxija fiskali għalija Dr. Abela kontrasta mal-aġir tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista meta l-poplu kien ingħata biss 5 bożozz minflok l-istabilità assoluta li ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin. Apparti minn hekk il-Prim Ministru fakkar kif il-Kap Nazzjonalista lanqas biss kien familjari mal-kunċett ta' fiscal forecast. Dawn huma l-fiscal forecasts. U dakinhar inti mhux biss ma kontx taf in-numri tiegħek kif se jimpattaw dal-fiscal forecast imma konċott lanqas taf il-kunċett ta' fiscal forecast fih innifsu xi jfisser. Ħanajlek fuq il-karta ikun hemm ħafna miktub affarijiet. Matul dan id-dibattitu Borġ ipprova saħansitra jirredikola ċertifikati ekonomiċi li nataw lil pajjiżna minn aġenziji li ma jħarsu lejn wiċħat bħal Scope Ratings u l-Kummissjoni Ewropea li għadha kemm ippubblikat l-aħħar tbassir ekonomiku tagħha. Il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għal wedi diskriminatorji li l-Partit Nazzjonalista jagħti jagħmel matul din il-kampanja elettorali. Hawn Dr. Abela semma dik li tagħti pensjoni prorata anke lil min li kieku Malti ma jikkwalifikax għal pensjoni. Tagħtu pensjoni kontributorja prorata intom lil min ikun ilu jaħdem sena pereżempju ġewwa pajjiżna. Kull min ħallas bollet tgħidu jieħu pensjoni u din min se jibbenefika minnha? Il-Maltin? Jew se jibbenefikaw minna l-ħaddiema barranin u ħadd kisser is-sostenibilità tal-pensjonijiet tal-Awċin u tal-Maltin illi llum parti minn dik is-sostenibilità tiddependi fuq il-kontribuzzjonijiet tal-bolla illi jħallsu l-barranin. Quddiem in-nuqqas ta' ħsieb u ċuħ li qed jippreżenta l-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru għala l-aħħar intervent tiegħu f'dan id-dibattitu jispjega d-deċiżjoni li għandu qudiemu l-poplu Malti u Awċi nhar it-30 ta' Mejju. Dak li jridu jażlu dwaru n-nies huma it-teams rispettivi u la oġbu jsemmi l-ismijiet. La semma lil Charles Azzopardi, lażli allura bejn Charles Azzopardi, Clyde Caruana, Ian Borch, Silvio Xkembri u Miriam Dalli. Dawk huma l-għażliet illi għandna qudiemna, dawk huma l-għażliet ta' bejn in-nies li jridu jmexxu s-setturi rispettivi tal-finanzi, tal-ekonomija, tal-enerġija, tal-qasam ambjentali, tal-qasam soċjali, id-diversi setturi illi huma meħtieġa biex pajjiż jibqa' stabbli u sod miexi quddiem